il-Madonna ta' Lourdes u mill-ħfer. Għandna ħaddieħsin, għandna radaqtawhomx. Sant Ġorġ. Għandu ssir bil-Barrut barra. Sant Antnin, u meta għandu fideh Sant Antnin. Mhux qed jekk bħalissa, min għandu fideh. Ġesu, ekk allura għandna l-Kristu Re, il-Madonna ta' Lourdes u Kollha magħha Madonna ta' Lourdes. Għandha tifla magħha. Santa Bernardina. U Sant Antnin għandu fideh. Lill-Bambin. Proset. Hekk qed niċċelebraw il-festa tal-Qaddisin kollha. Ġesu jixtieq illi ma din il-lista min jixtieq li jiżdied magħhom. Min se jiżdied magħhom?
Min se jiżdied magħhom nara. Min jixtieq li jiżdied magħhom ġossu? Xi ġimgħa jew xi ġimgħatejn smajt fiha li l-Papa kien organizzat approximately 5 santi. Onestament ma nafx, imma naf li hemm ħames ħaddisejn wieħed minnhom twil. Tafu x'ismu? Lejsa l-qaddis twil. San Bartolomeo. Sitt-ħamsa ma daw Ġesu jixtieq illi għad niżdiedu aħna għalhekk niċċelebraw din il-festa għax Ġesu jixtieq illi aħna niżdiedu magħhom. U x'irridu nagħmlu biex insiru qaddisin? X'irridu nagħmlu biex immorru l-ġenna? Nispera nisibni għal-farni. U x'nagħmlu biex inkunu bravi? Iżda. Nobdu il-ġenituri Papà u mamma. nejnuhom x'iktar. Dawn huma kollha affarijiet li jgħinuna noqogħdu attenti fil-klassi. Inħobbuhom. Ma niġġieldux mela tiġġieldu intom. Nejnuhom. Nagħmlu ħbieb. Titolbu intom la qed nagħmlu għalhekk ġejna biex nitolbu. U Ġesu jixtieqna dejjem insiru dawn l-affarijiet biex aħna insiru biex tmurru dak ifisser insiru qaddisin biex tmur Ġesu. Għalhekk issa dak se nitolbu talba biex dawn il-qaddisin x'jagħmlu dawn il-qaddisin? X'se ngħidulhom biex jagħmlu? X'se ngħidulhom biex jagħmlu? Se ngħidulhom biex jitolbu għalina. Għalhekk jitolbu anke il-qaddisin tagħna dawk li aħna imsemmijin għalihom, dak jitolbuhom biex jitolbu għalina biex hekk aħna wkoll inkunu magħhom. Se nitolbu wkoll lill-Omma Marija li qiegħda hawnhekk kif nistgħu narawha iżżommna taħt il-ħarsien tagħha biex dejjem nimxu wara Ġesu. Madonna li tixkorna mhux biex inkunu magħha biss, imma biex nimxu wara Ġesu. Jekk issa nixtieq nisma'kom nitolbu flimkien se nitolbu sliema u qaddisa. Sliema Marija, grazzja mimlija il-Purċissjoni tfakkarna fil-mixja tagħna lejn il-ġenna. Dik li tfisser.
suppost għamil it-trokket fuq l-altar ġoli.